Meta kont żgħir ommi kienet tgħidli li ma kontx nirreħelsja u nistudju daqs Fabrizio. X'inhi l-iktar silta favorita tiegħek li ktibt? Qed li ma ktibtix. Sissa. Darba fost l-oħrajn ktibt ittra li xtaqtu ma neżistix iżjed. Għaddejt minn affarijiet biżejjed biex nara l-ħara, nara l-ħajja ħara. Ma che cazzo stai dicendo, Claudia? Mela tlaqna. Ma il-podcast tal-lum huwa ma' Claudia Faniello li ovvjament Claudia kanta, però sensiru nafu ħafna iktar mill-lib dwar it-tfulija tagħha, dwar l-ixus tagħha ta' bulimja, dwar dik li hija sejjaħ tfulija turbolenti. Nistaqsija wkoll il-ġejni tagħha, speċi naf li ħassir terapista, naf li bħalissa hija LSI u li huwa xogħol li huwa l-qalba ferm. Insomma, qabel ma nibdew nitħattu jien u Claudia li jien wieħedkom hija persuna trasparenti u autentika immens. Nixtieq nirringrazzja il-dawk l-sponsors li lilna jgħinuna biex dan il-podcast inkomplu nistgħu nagħmluh minn qalbi, grazzi kbira ta' support. Dawn huma l-Browns, nirringrazzja l-ISS, il-ħbib tagħna tal-Maple, nselli għal-nista l-Alberta, grazzi l-Garmin, Pinta Stretta ovvjament hija Pinta Pjaċir, personalfinanceTool.com, grazzi l-Business Labs minn fejn aħna noperaw u 998-6425 huwa n-numru ta' Derek. Il-ħeġiġkom qabel ma nkompli taħdida, intom li f'dan il-proġett taraw valur, intom li f'dan il-proġett dejjem hemm mintu, kunu parti minn dak li aħna nagħmlu mill-komunità, mill-familja tagħna billi tissieħbu mal-Patreon, patreon.com/John Maljek tixtiequ anke intom tkunu ta' support u tkunu parti minn dan il-proġett. Dak kollox għalissa, narakom fin-naħa l-oħra ta' din il-bib, għara tlaqna jien u Claudia Faniello. All right, we have contact. Mela, nibdew b'Mirjana. Mirjana oħtok, Mirjana kellha tkun hawn. U ma ġietx. Ma feġġitx. Le. Għalfejn ma feġġitx. Għax għadet id-dartu take away minn li ġiet tissapporti għal-uħtawek u tinta għamijak. Għax fen. Sewa, apparentament mux daqsek fen. Le. Iktar friend ta' Take away. ta' donor. Mill ta' John Mallija. U iktar mill tkun appoġġ għal-uħta id-deċidiet tafaddar tiffanga. Eżatt. Hobbies biħu kull, passatempi u kulħadd għandu wieħed. Mela, Claudia Faniello, merħba. Grazzi. Nsallu għalik Mirjana. Mela, isma' ħafna fuq xiex ngħidu, jiena u inti. Ħanibdew speċna b'sommarju naqra forsi naf li nagħtu n-nies naqra iktar spjega ta' minn inti. Kolli tgħidli. Kustra kontet nistennik, ta' tistaqsija li di. Dim waħda. Mini Claudia. Mini Claudia kontet Ejja. Inti tittiġi f'dassiġu jew jew. Għaxix. Għax isek qed tantiċipani. Ma il-problema ta' f'xini li immaġinajt li tista' tħarġ bija u xorta ma preparajtx l-ostra ħanejt. Aħjar. Ġivi ma minx homework tajjeb minn nifsi lanqas. Mini Claudia, innaf. Kemm għandha żmien Claudia? 37. Sewa. Ġirek ilek 37 sena fuq din l-art. Inti kantanta. Kantanta. LSC. LSC. Qed istudja biex issir terapista wkoll. Iva. Għandek x'interessi għandek hekk apparti. Ċertament bdejt nippreżenta wkoll. Li tippreżenta? Fuq it-televiġini hija avventura ġdida. X'qed tippreżenta? Qed nippreżenta programm fuq il-PBS Sibtek li kienu jagħmlu Ġosmar u Ryan. Ma nafx kemm inti familjari. Le, mela niftakru Sibtek. Mela. X'kien? Jina u Ġosmar u Ryan we go way back. U peress li huma ġewhom ħafna opportunitajiet oħra bħal mhux Love Island, Big Brother u insomma programmi oħra. Isom xtaqu li jtuna dan il-baby u taħli li ma nafx kif. Fdawk ħafna mela. Ħafna. Is-siba hija tema rikorrenti f'ħajtek li n-nies jafdawk? Iva. Għalfej taħseb li jitfgħu daqshekk fiduċja fik in-nies? Naħseb għax ma
m'hemmx ġudizzju, ġifieri kif inħares lejn nies, fis-sens intik l-opportunità li tkun inti, li tiżbalja, li tkun vera autentiku, ġifieri naħseb meta xi ħadd iħossu sejf li jista' jkunu min hu. Jaf daku. Mela, qed nitalmu ktar affarijiet qed tara bil-mod il-koordinati fuq il-mappa qegħdin nitfawhom. Ejja minn hemm. Mela. U inti avventuruża wkoll għax issa deċidejt biex ta' fakit ħansir ukoll preżentatriċi. U naħseb li din ukoll tema rekorrenti f'ħajtek li tħobb tesperjenza affarijiet ġodda. Min il-ħajja sabiħa għalhekk. Għat li riċertament mort per eżempju? Ija reċentement mort jiena naħdem ġo skola tal-Knisja. Sewa. LSI. U darba fis-sena msomma nagħmlu dara l-irtir. U jġibu ħafna speakers interessanti. Kien hemm insomma dal-qassis vera minna ma niftakarx eżatt fuq xiex kienet, skużani. Anyway, interessanti. Missitni, ġifieri f'dak li beda jiddiskuti għax kien vera uman. Għax ma nafx jiena trabbejt li jisu aħna huma differenti. Ma l-assassin speċa. Eżatt. Mux daqsek approachable forsi. U dakin xaħat li stajt relata miegħu. ħafna. U ħassejt il-bżon li tmurt Iva. Mort er. X'inhu madnu bitta Claudia Faniello? Kienet issa mhux ħanqerraw hekk ukoll sewwa diġà minn tal-qrara. Għalissa. U xejn uktar mill-li apparti l-qrara sewwa tradizzjonalment kif nafuha aħna. Kienet diskussjoni u dik hemm vera apprezzajta. U xejn imbagħad morna l-latta l-indiema u nsejta u għetlu għallili u ħafirli ta' dik ukoll. Ftakar issa? Lew. Latta l-indiema kif tibda, Julian? Latta l-indiema kif tibda fakkarni? ħadd. Kulħadd kattoliku biċ-ċertifikat hawn ġew. Mela, isma' nibdew minn mis-situazzjoni domestika tiegħek meta kont tifla. Il-papa tiegħek Taljan. Il-papa Taljan. U fuq Italjani aħna għaw ċertu perċezzjoni li donnajjoli, nis li kapaċi ħafna bil-sienom u saħrug daqxej u forsi ċertu stereotipi anka pjuttost negativi kultant. Pero għandat li l-papa l-oppost. L-oppost totali. Totali. Fil-fatt jina tant għand impressjoni tajba mux tat-Taljani, biss ġviri tal-irġiel in ġenerali. Għax missieri raġel kbir. Allura anki per eżempju naf jekk kollha diskussjoni ma' tfajli oħra u hekk għax l-irġiel kollha l-istess, ma tafx inti kemm jingħataw daw l-affarijiet. Ma grazzi għalhekk il-papà vera tani stra esperjenza oħra ta' dak li hu missier, dak li hu raġel, dak li hu Taljan. Tista' tina naqra aktar deskrizzjoni. Naħseb aħjar tressaqna għal-mikrofon aktar lew. Ħarira, tajjeb, hija. Ħared nisimgħu aħjar. Il-papà huwa persuna kalma ħafna u għandu general knowledge ħafna ġifieri jista' jkollok hemm diskussjonijiet fuq diversi suġġetti. U inti x'kont tiddiskuti miegħu? Ħafna affarijiet, pereżempju, jien naf l-ewwel l-ewwel bewsa li tajt lilu mort ngħid pereżempju. Jewi kemm hi normali li tmur tgħid il-missierek. Xi ħaġa hekk. Għalfejn ma mortant. Il-papà jismu Enzo by the way. Enzo. Ciao Enzo. Taħseb, jifhem Malti? Le, ma ngħidu jara. Le, jifhem xi ħaġa. Xi ħaġa ħajaqbad. Mela. U naħseb jaf li inti taħseb li huwa raġel kbir u importanti f'ħajtek. Għalfejn mortant il-papà wara l-ewwel bewsa? Aħna naħseb għax ġrat fil-weekend, ma nafx. Għax aħna il-mammi u l-papà separaw meta aħna konna żgħar ħafna. U probabbilment kont da hemmhekk għandu ħassejt il-bżonn li ngħidlu, fimt li jisni kif tgħid ġara xi ħaġa daqshekk importanti għalija. U x'reazzjoni kellu? Xej, normali, naf normali, x'inhu normali, fis-sens, okej. Ma saqsikx
Ma kummentax ħafna. Pero jina nitkellem fuq ħafna suġġetti mal-papa li jinna fuq l-imħabba, per eżempju, nitkellmu ħafna fuq il-ħajja. Ma dak iż-żmien kont għadek żgħira. Kemm kellek żmien meta l-ewwel bewsa? Xi 13, 12, 13. 12-13. Allura, ma nistax nimmaġna xi ġifieri tiġi t-tifla tiegħek jkollha 12-13, ta' lis papa bistil xaħat biex ta' kolli ħafna mistoqsijiet jiena, ma forsi jiena magħmul differenti naqra minn Enzo. U ġifieri intatlu u reazzjoni tiegħu kienet tajjeb. Fis-sens. Ma niftakarx li ħassejt niskomda. Fl-ebda ħin ma ġalni nħoss niskomda, ġifieri. Però nitkellem fuq ħafna affarijiet mal-papa. Għadek sal-lum close miegħu. Iva. U dik naħseb li ġibta minnu wkoll li qisu m'hemmx dak il-ġudizzju. Qisu jisma' u ġarrabu wkoll, allura kif tgħid, isu ġalek tħossok komda. U diskrivejtu miegħi dal-għodu għol bħala innoċenti. Iva, jiena kien ħares le. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jenuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Għaddu tkun taslima mal-familja hekk, nagħmel affarijiet ta' middle class ta' mezzeta. U ġu wieħed żagħżugħ vera faqa fuqi Ben Miller, taf minnu Ben Miller? Dak li għamel slima mamżi u x'inhuma. Li jirrepja u jagħmel il-beats u hekk, insomma, u ġifu hekk qudiem liedi. U qal spiex ta' inti wieħed mill-ftit rappers Maltin li jina kont insejt li kon għalla kont u għet nara l-ludi speċa jgħida xizoppet jgħid biex ta' jina ħars li so tara jek terġa ta' taslima jek ta' mela 4 darbit kull-jum nixilek birra le ma kont għet nitħajjar jgħum badda l-għodu jienu miex li xob bdejt nitħajjar l nibatlu forsi nishtiq namel na' mużika jokes aside vera nishtiq namel na' mużika jili strax Kif tgħix il-mużika? Kif tgħix? Kif tgħix għal-mużika issa? X'jiena kont żgħira niftakrek ġifieri. Issa l-mużika hija speċi xi ħaġa li nuża biex nieħu gost. Hija xi ħaġa li kultant noqgħod nikteb ċertu versi malija personali speċi ġeneralment waqt li nkun qiegħed pereżempju niġri jew xi ħaġa hekk. Dejjem qisu di l-aspirazzjoni li f'xi punt naqbad dal-arfin kollu letterarju u dak li fimtu kol dwar ir-ritmu u ħafna affarijiet li tifhem mbagħad li timmatura u nagħmlu nużhom biex nagħmel naqra mużika. Però s'issa għadni ma sibx il-ħin u l-ispazju biex jirnexxieli. Però mhux qalbi maqtuqa. Kultant kontempla naqra jaf nkun naqta għannik ta' 15 ir-repja jista' jkun. Għalkemm mbagħad forsi dwar xiex tirrepja ukoll. Ma nafx mill-ftit memorja tajba li għandi ma nasibx li qatt kont tirrepja fuq affarijiet la sens. I beg to disagree. Ma m'għandix memorja tajba, ok, ċara. M'għandix memorja tajba. Tannek, għaxu il-hip hop kif strutturat huwa. Fil-fatti ma nifhimx kazza fil-hip hop. Issa kon naqtek li inti vera toqgħodek fil-kultura tal-hip hop minħabba d-dispożizzjoni tiegħek kif inhi? Forsi fil-kultura iva ma nifhimx ħafna. Jiena kif inti tuża leħnek u anke d-dispożizzjoni tiegħek, jien naħseb toqgħod kexxunin fil-hip hop. Istra? U fil-fat bejt najt tajt mal-lapis, ġili għamlet le. Ma per eżempju maġnaħom tamlu xaġa vera tajba fl-imkien. Jonsomma, forsi jek namel comeback inċempillek u għu. Ejja. Isma, għan nitkellmu fuq il-papa se interrompewna. Eżatt. Probabli diħat id-der pittos skizofrenika għall-udjenza tagħna. F'du ħadak kien bip, badna parla fuq il-rep, ħanattu naqra spiega żgħira, għajt, ħdejna illum deċidew insomma nafx qed jagħmlu xi tiswiet u għal daqstant kultant qed tisimgħu driller.
Għax aħna autentiċi. Mela. Autentiċi u ta' vera. U għalla san speċa jkun bil-background music sewa. Mela, kont ngħidu fuq il-papa. Eżatt. Il-papa diskrivejtu li bħala Għala innoċenti. innoċenti Iva. li jara retà għall-irġiel. Ma jina diki l-istra l-papa tani perċezzjoni tal-irġil totalment differenti. Li fħajti għenitni ma fl-istess ħin. Ix menitni, ma kif għan nispiega, ma rridx nispiega mod ħażin. Probabli s-sens u għolong toħroġ ukoll. Minn ma biex narġa' mmur għal-papa innoċenti speċi u bl-esperjenzi tiegħu u kemm dar mad-dinja u kemm intaqa' man-nies fuq ix-xogħol tiegħu xorta narah li jisu bħal meta tintaqa' ma' nies u kif tgħid mill-ewwel isek jibżaw taf kif għandhom ċertu biża' minn nies, fis-sens biża' li forsi jiġu ġudikati jew jibżaw ikunu huma jew jibżaw li ħajfottuhom b'xi mod jew da. Il-papa jisu m'għandux hekk. Seġi he believes in the good of people taf kif u jiena ommi wkoll hekk. U kif servitu matul ħajtu? Good question. Mhux dejjem servitu. Imma fil-maġġor parti naħseb li ġor ħafna rispett għaliex huwa propju hekk. U naħseb li baqa' true to it, speċi ma' dak l-aspett tal-karattru tiegħu xi ħaġa sabiħa wkoll, ġifieri ma ħallix ċertu esperjenzi xekluh milli jkun xorta innoċenti. Innoċenti. U taf me fejn ġejja? Taf għalfejn u daqshekk innoċenti? Ma' ġenituri tiegħu ġil tajt? Le, mitu qabel qatt ma ntqajt magħhom jien. Jitkellem ħafna fuqhom, ommu jitkellem fuqha wild, jiġifieri wild fis-sens għala. Kienet qisha il-bastun, ir-raġel tad-dar. Mentri il-papa tiegħu kien iżjed simili tiegħu. Mu naħseb f'dak. Kellu relazzjoni tajba mal-papa u tiegħu. Rrit jemmula hu mela. Naħseb. U mid-dera rrit jemmula naqra anka relazzjoni mill-li nista' nifhem issa li qed nagħmel il-1+1. Il-mami tiegħek inti deskrivejti li bħala l-fighter. Iva. Sewa. Ma il-mama x'isima? Anna. Mela għandna Enzo għandna Anna. Eżatt. Sewa. U għandna hija fighter u għat li mir-raħal hija mara tar-raħal spiċta. Iva. Ommi wkoll għandha dik l-innoċenza fiha. Iktar ma taħsebhom xi forsi li tħoss tgħidu u dik ġifieri hija xi ħaġa li nammira fiha wkoll. Ġifieri m'hemmx maskla. Anna hi kif inhi, kif qed tarani. U kienet il-mammi kienet jisa r-raġel tal-familja għalina. Betta tajt isa r-raġel, ġivordi kienet t-żom id-disciplina. Iva, ħafna. U kienet id-dettaj. Iva. U ifimni kella tiħu l-għol anki ta' messir. Ġifiri, għax. Ma eventualment. Isma, kem kellek żmien, meta eventualment isseparaw il-ġenituri, kem kellek? Kelli 5 snin. Kellek 5 snin. Jien pratikament qas niftakarhom flimkien. Ġuli qas tiftakar kif affettwatek il. Le affettwatni ħafna xisu inti ta' 5 snin u mbagħad tibda tifhem. Imma ġifiri il-ħesil beda jaffettwani, ġifiri. Tajt il-ħesil ta' separazzjoni, miexek, dak li jġib maħħa. Speċjalment meta tkun il-fustanija sewa, Mirjana kienet żgħira ħafna. Mirjana dik il-maġiġ biex tiftehmu. Eżatt, ħajjibki għallalek fuq, ħajjibki Tal-kebab. għallalek. Ma nafx ħadet imma. Tal-kebab għalek. Miexek. Mirjana kienet żgħira, Fabrizio jisu kellu iktar opinjoni. Speċi seta jifhem. Jien kont inħossni pupa fin-nofs. Isek, u dik naħseb l ħaġa li tiġri f'dawn il-każijiet. Inti meta tkun isek pupu fin-nofs, ma trid tweġġela lil ommok u laqas lil missierek sewwa. Allura ping pong letteralment. Kif kont isibu dal-bilanċ? Ma kontx insibu. Ma kif kont fittex li sibu? Naħseb jiena meta kbirtu mbagħad fimt.
Ġifiri, meta tkun ta' dik l-età ma tifhimx x'inhu jiġri. Fis-sens, you can never get it right, għax daw għandek żewġ adulti Xejn. li għaddejjin minn dan il-konflitt. U inti qed tipprova ġalhom ħossuhom kuntenti bihom infushom u bix-xogħol qed jagħmlu bħala ġenitur. Qed tipprova tifhem minn xi għaddejjin imma inti ma tistax tifhem għax inti żgħir. U qed tipprova tifhem ukoll lilek innifsek u dak li għaddej minnu ma da qed ngħidu tfal. U naħseb kien perjodu diffiċli ħafna. Kien jirrexxielek taħseb imma tispjegalhom li huma ġenituri tajbin? Le, naħseb kien hemm iktar biża kien hemm. Ġifieri tant kien hemm biża li ma rridx niddiżappunthom. Li ovvjament meta hemm dik il-biża li ma tridx tiddiżappunta, probabbli you're likely more li ħadd tiddiżappunta għal dak li jkun. Kif taħseb? Ġifieri kien hemm xi momenti fejn ħassejt li kont diżappunt? Probabbli iva. I mean. Imma pereżempju kont turi iktar affezzjoni lejn ġenituri u ieħor. Dik ukoll logħba li tintlab ħafna. L-ispeċi inti daw qed jiġġieldu għal raġun. Ħafna drabi. Ġifieri kienet turbolenti il-separazzjoni. Iva. Li affettwat ħafna l-familja, ħna kif kbirna, kif sirna adulti speċi. U naħseb li tamilna ħafna, Claudia li jien llum vera tinstema' klixé ma fakit imma vera kku. Le ma naħseb hija verità, naħseb tinstema' klixé qed ngħiduha ħafna xi hija loġika, le? Ekku. Illi t-tfulija tagħna biex Tamilna ħafna. Issawarna. Ħafna, ġifieri issa li anki jiena qed nieħu dal-perkors ta' terapista dejjem nibqa' hekk ngħid kemm aħna prodott istra tal-childhood tagħna. Eżaġerat li nibqgħu nġorruha. X'hemm illum il-ġurnata fil-personalità tiegħek illi huwa kkawżat mill-tfulija? Naħseb kont kritika ħafna dejjem nifsi. Kont? Ija għadni, għankun onesti. Melejja. Għankun onesti għajja. Le għadni. Immax jien ngħix ħajti snirrit nkun dejjem aħjar. Dejjem aħjar mhux fil-sens always a winner. Dejjem irid inkun persuna aħjar. Miegħi nifsi ma' dok ta' madwari. U għalkemm I'm my worst critic, fis-sens tal-limt li nagħti ċans li l-nifsi imma wkoll. U kulħadd ovvjament bil-mixja tiegħu. U biż-żminijiet tiegħu u bil-esperjenzi tiegħu. Kif tibmanifesta ruħda dan il-vuċi kritiku, dan l-leħen kritiku li għandek Claudia? Ma nafx forsi atteġġamenti li jiġu kreati minn insikurezzi, jien naf. Oh God, kif ħan nispjega b'mod konkret. Ma nafx li nizvija forsi. Jara, jena di fascinazzjoni kbira. Daw l-affarijiet li għattajt inti. Jena biex nitnejjek u biex nitnejjek. Il-mara kon ngħidha lek iridu tfal tagħna jkunu eċċellenti, we have to give them a sense of inadequacy. Il-biża illi tfalli jew li inti falliment jew inti li disappunt, naħseb tibqa' miegħek tul omrek, ġifieri meta taqra l-biografija kux ta' Elon Musk jew ta' Eminem jew ta' Michael Jordan, kollha fit-tfulija tagħhom kellhom problemi serji mal-ġenituri illi daw kienu spex ta' jgħidulhom inti m'intix biżżejjed, impliċitament jew espliċitament. Allura spex qed insaqsi lilek spex dak il-leħen xi jgħidlek. Jista' jkun laqas inti koll xi jgħidlek, u bekk imma xorta jaffettwak. Naħseb meta kont iżgħar kont ngħixha iżjed fis-sens kont iżjed solitarja, ġifieri kien jaffettwani hekk.
Ovvjament, mbagħad meta d-dejt ġiġi li semmejta, ġifieri li kelli eating disorder naħseb dik ġejja minn hemm ukoll. Fuq il-bulimja ħajtkellmu wkoll. Jisni rrid nikkastiga li l-nifsi naħseb. Ġifieri dak manifest kbir kien ta' dak. Għax inti li tiddistuġġi lilek innifsek, I mean, armenek fejn tista' tmur. Ġifieri naħseb dawk kienu u anki jisu li jinnaf anki pereżempju fil-mużika jew fl-istudju tiegħi pereżempju kont ngħid imma għax ma għamilx il-perkors tradizzjonali akademiku mela ma kontx tajba biżejjed, kont inħossni inferjuri mela. Imma mbagħad qisu at the end of the day dejjem provajt li minn hawn u minn hemm ħanasal. Ġifieri naf pereżempju l-perkors tiegħi akademiku beda tard. B'ament identifika l-iktar ma l-innoċenza ta' Enzo jew mal-illa ta' Anna? Ma tnejn li huma. Qegħdin tnejn fik. Iva. Għax billi tkun qalil ma jfissirx li ma tkunx innoċenti. Word. Allura naħseb hija ta' it-tnejn inġorrom miegħi. Tħoss li inti naiv? Hija kultant iva. U ma nafx hekk hux preġu jew le. Jien naħseb fucking preġu, fortunati intom ostja. Biex għandi ħafna ħażin, għandi biżejjed ħażin naħseb. U kultant nixtieq li naqra iktar Naiv. Bina aktar hekk tfal ostja, aktar taf kif li d-dinja tarabna inqas xettiċiżmu. Ma naħseb hija deċiżjoni wkoll għax min għaddejt minn affarijiet biżejjed biex nara l-ħara, nara l-ħajja ħara. Ma che cazzo stai dicendo, Claudia? Ġifieri għaddejt naħseb minn affarijiet biżejjed biex inkun konxja li l-ħajja hija kattiva. Sewa. Imma niddeċidi li nħares li għammont differenti, li niprofa nara. Ma ma jtix li speċa t-proteġi li l-ek nifsak għad-darba li jmiss? Bax parajni jiftaħt li jemma. Naħseb li nġili nitħola li għomek bruħu ġismi ġifiri gasmar pjanċa. Għaxum bat nemmen l-ħajja jisabiħa li biex teħxa. Fis-sens mux li xellera u jġili kont. Imma jinna fissra. Kif da l-abbandun li għettajt li teħx il-ħajja fil-massimu taħħa? Intuitivament għetnajt għall-imħabba għettajt? Ija l-imħabba, wow. Min kajja li rajt il-żwieġ ta' Anna u ta' Enzo li kien diffiċli u fl-axar kollassa. Xorta bajt emmen fil-mħabba romantika? Iva. I mean, mux dak li u żwieġ u forsi tfal, per eżempju, ma konċ ċerta, u għadni minn ċerta. Immeħe fuq l-imħabba ġifiri li jinti taħti li l-ek nifsa kien ħattijħor li tkun kapaċi tkun vulnerabli ma ħattijħor li teħx il-ħajja għal ħattijħor ma ħattijħor. Għalġi differenti bej daliet t-diskrivi li użwieġ. U le ġifiri jina ma konċ tfajla tal-libsa l-bajda u rritna reception u dal-ħafna daw, fimt? Għal-valur profond taħħa li naprezza u li nemmen fih u għadni u bekk ġifiri nitħol għalihom. Għed tirkupra u bħal-issanti u ikuprata? Fil-proċess. Ma isma jemordu għalli il-biografija tijak. Nħos li l-fist landmine. Mela, ta' five, insomma, huk Mario Olma missirek, u xek, intu Mirjana dik li maġiċ, bħajtu mal-mama. Ekku.
F'dak il-punt biex ta' kellek xi aspirazzjoni, tul dak iż-żmien kellek xi aspirat naf li kont żgħir ħafna ma' Bay 5 u sakemm Jiena- tlaqt mid-dar tommok biex ta' il-karattru tiegħek kif ifforma. Jina mbagħad jisni ribellajt. Ġifieri minn dik il-biża li kelli ġejt ribelluża fis-sens li ma kontx nibża ngħid dak li nħoss, nagħmel dak li nħoss anke mal-ġenituri tiegħi. Issa jiena tnejda kommi kienet strict, imma dik imbagħad dik il-biża evaporat. Mbagħad ġieli semmejt di wkoll anke pubblikament kelli disgwit mal-mami u mort ngħix ma' Fabrizio ta' 13-il sena. Di vera interessanti. Fabrizio kemm kellu żmien? 20. Kellu 20. Ġifieri da daħal uħal kustodja tiegħek essenzjalment. Eżatt. U dak iż-żmien ta' 20 billi niftakar jien Fabrizio kien fl-aqwa tiegħu. popolari ħafna. Ħafna. Kif il-Madonna kellu iċ-ċans jieħu ħsieb il-loħtu Ma żgħira? kellux. Ma kellux prova ma. U li prova hija xi ħaġa li fil-fatt Fabrizio hemm bond kbir bejnietna. Propju għal din raġuni għax u ovvjament sofra s-separazzjoni ta' missieri u ommi bil-mod tiegħu. U jisu kellu ċans li jsalvani. U rridu dak li rwol, ovvjament ma kif qed ngħidu Fab kien fl-qawwa tiegħu, ġifieri dak kien isifer ta' spiss. Il-karriera tiegħu kienet letteralment il-boom sewwa. Li ovvjament imbagħad ġabet magħha ħajti dak iż-żmien kienet dejx minn dar għal dar prattikament. Mela, provaw ninkwadra, ta' 13 inti mort toqgħod fid-dar tiegħu essenzjalment. Kien joqgħod fid-dar tal-ġenituri tagħna. Għax missieri mbagħad mar jgħix l-Amerika, ommi ma rettejx post ieħor u kienet għadha teżisti d-dar familjari. U Fabrizio kien joqgħod fiha u inti mort Noqgħod miegħu. toqgħod miegħu. Kont kuntenta li mort toqgħod ma' Fabrizio? Iva, l-bidu Iva. Sawa. Imma mbagħad U kien l-idolu li tiegħek. l-idolu number 1 ara minn missuli. Iva. X'kon għalfejn kien daqshekk mitek f'moħħok? Kont nara hekk tifel tajjeb, jaf x'inhu jagħmel. Kien jilgħab il-futbol, kien tajjeb fil-futbol, kien kanta tajjeb fil-kant. Ġieri kont nammiraħ. U dik jiena jekk nammira xi ħadd I'm fucked ġifieri. U Fabrizio kien l-idolu tiegħi dak iż-żmien. Allura li hu ħadak l-irwol għalija u salvani għal dak il-punt. F'dak il-punt f'ħajta ħassejtni salvani. U prova kienet xi ħaġa kbira bejnietna u l-inġorru sal-lum ġifieri dak il-bond flimkien. Ovvjament imma life happens u Fabrizio kif edna dak iż-żmien kien ħafna impenjat. ħafna. Allora x'kien jiġri essenzjalment inti kellek 13 qed tajt. Eżatt. Ta' 13 sena inti kont Form 2. Form 2 u kont tispiċċa d-dar waħdek? Kont noqgħod fil-bidu peress li kien isifer u hekk ġifieri ġieli morna darba minnhom speċifikament. Konna morna naraw anke istituti biex naraw fejn nista' noqgħod sakemm Fabrizio jsifer. And that was dik vera kienet memorja li naħseb ħafna drabi ikkanċellata. Imma insemmija ġifieri. Mortu intu Fabrizio? Iva. X'tiftakar mill-istituti? Dak iż-żmien niftakar ma nafx krua naħseb ikolli ngħid kelma. Toqol. Toqol kbir. Imma mbagħad tengod Fab kellu nies madwaru li isalvaw lilu u tru isalvaw lilu isalvaw lili, ġifieri kienu jżommuni magħhom pereżempju. Allura naqra ġodjar. Tal-bib ta' Fabrizio. Iva. U kif kien dik l-esperjenza?
Naħseb ġalit ninita inkun adaptable bħala persuna. Jien, per eżempju, niftakar il-counselor tal-iskola kienet tgħidli kemm nammirak li speċi inti kapaċi ta' dik l-età żgħira tgħix minn dar għal dar. Niftakar ċara tgħidli jien kieku nbiddel l-imħadda biss. M'iniex kapaċi. U l-fatt li inti speċi tista' tagħmilha dik. Ma kellix choice fil-verità, fem. Ma konti ġestija tajjeb? Iva. Ma kienx qablek ansjetà, per eżempju, li m'għandekx imkien li huwa tiegħek? Le. Sakemm imbagħad jiġifieri aħna kellna post tiegħi u ta' fab speċi, mbagħad fab ma baqgħinix ngħixu fid-dar familjari insomma u kien jikri post u konna noqogħdu fih. Mbagħad jisni meta bdejt nitfarfar naqra oħra. Isma' il-counselor fejn kont tmur tara? Għax kienet fimni dak iż-żmien kienet xi ħaġa stramba li tifla qed tgħix magħha. Jiġifieri l-iskola kienu tajbin biżejjed biex jaraw li jien qed niġi salvagwardjata taf kif. U allura kont qed tmur, kont qed tgħix id-dar ta' Fab qed idur mad-dinja allura inti kont tmur għand il-ħbieb. Eżatt. Il-fatt li kont daqshekk adaptable, biex nikkwota lilek. Din xi ħaġa li mbagħad żammejt fil-karattru tiegħek? Naħseb iva. Jiġifieri ma noħux l-affarijiet big-kbar jew problem solver mhux isma' b'xi mod ħajrna xxielna don't worry. Ottimista li ħassibu x'ismu, li ħassibu xi mezz biex issolvu s-sitwazzjoni. Issa, ovvjament, kif qed ngħidu Fabrizio kien star, kien fil-pubbliku ħafna, però privatament hu. Kif kien jipproċessa spiexa din il-fama li kellu? Fabrizio tifel ukoll innoċenti u naiva, aħna naħseb familja. Ġifieri qatt ma tela tar-rasu. Saħħ dejjem mal-art, taġ fis-sens qatt ma. Kont kellmu dwarha ma? Le, aħna ma. Mux. Kienet ċaġa normali, speċa li Fabrizio huwa popolari. Aħna hekk speċi trabbejna. Ġda meta Fab beda jien kelli xi 10 snin, ġifieri. Plus li Fab kien ikanta qabel, ġifieri qisna kienet xi ħaġa normali għalina. Qatt ma qadna niddiskutu xi ħafna. Ma nasib kont induna li s-subin l-oħra speċ ta' ma kellhomx il-popolarità li kellhom Fab, ma kellhomx it-tfajliet kollha li tiġu għalhom li kellu Fab. Għejdli l-iskola trauma sħiħa, ma isma' speċi hello daħijaw. X'kienu jgħidulek fuq? Qed ngħidlek. Ifhimni, ma tafx inti. Kienu jgħidulek ħan niġu waħda sad-dar raw ħan nilagħbu PlayStation. Ma samax. Le. U taf xi dejjem ipproteġejt ħafna tfajliet ta' Fab, F'liema sens? Għax kont ngħidu isma' inti vera raġel sabiħ u tista' jkollok kull mara li trid imma n-nisa hu ħsiebhom. Ma kienx juħsibhom? Ifhimni. U jaf x'kien jagħmel sewwa, imma kien żgħir kollu, ġifieri. Kien hemm xi tfajliet minnhom hekk li kellek biberija magħhom? Iva. Kollha. Babli kienu jgħidu ħsiebek u hekk daw kienu jgħidu issa jekk noħodlu ħsiebu l-uħtu żgħira. Insomma. Preferini. Persuna partikolari biss għexet dawk il-momenti anki fi żmien il-qorti u hekk kienet hemm għalija ħafna. Ma kellix għalfejn imma tieħu ħsiebi biex tipprova timpressjona. Għax kienet mara diġà kienet ikbar minnu mara oħra li kif tgħid. Kellha l-ħajja tagħha ġifieri ma kellix għalfejn. Meta qabad il-vizzju, kont hemm inti? Kont preżenti f'ħajtu? Għax ġieli meta niddiskutu speċi Fab kellu ħanut. U ma kontx ninnuna x'inhu jiġri.
Għax vera ma konniex dik il-ħajja. Jiġifieri ma tafx inti anki pereżempju l-iskola jew hekk isek jien naf ġieli tiddiskuti drogi jew xorb jew jien naf sess. Jisna aħna ma nafx mhux konna oblivious ta' ġifieri jien ma kontx ninduna ħanejdu hekk. Imma biddel il-ħbieb pereżempju hekk. Jien naħseb it-toqol tal-ħajja lil fab u mbagħad isa ġiet wara, ġifieri dak kollu li għadda minnu, aħna jiena Mirjana u Fab 3 karattri kompletament differenti. Għaddejna pressopoku mill-istess esperjenzi u kollha xnija differentement, ġifieri. Fab kellu dak il-perjodu. Kienet taħseb li kienet hekk anti-climax ta' wara l-popolarità? Naħseb kienu ħafna affarijiet. Naħseb ma kienx jaf jesprimi s-sofferenza tiegħu. Plus li Fab dejjem kien ta' suċċess. Jiġifieri naħseb meta ntaqa' ma' jista' jkun il-popolarità kellha x'taqsam ukoll. Ġifieri jista' jkun li wanting to be successful, wanting to be good, affettwatu dik. Ovvjament, mbagħad il-ċirku tal-ħbieb jew il-barijiet u hekk faċli. Ħa vera triq. U tiskanta ġifieri. U da ma dejja. Ija snin. U m'għandu lajt qatt. Le, fil-bidu m'għandu ngħidx. Le, fil-bidu dik imbagħad storja kbira dak iż-żmien Fabrizio, ara Fabrizio, propju mhux persuna li taħseb li ħajaq fil-vizzju. Tgħidli mela min taħseb li jaqaf fil-vizzju. Imma Fab vera tantu tifel sew li qatt ma tgħaddilek minn moħħok li naf jesperimenta jew. Ma inti kif iddunajt? Le, mbagħad ifhimni dit tidher ġifieri. Jiena dak iż-żmien imma ma kont diġà qed kif tgħid, ġifieri triq tiegħi kienet qed tieħu xejra oħra. Ġifieri bdejt insir ħafna żied indipendenti, bdejt nikber. U dak iż-żmien jiena u Fabrizio ma konniex close daqskemm konna qabel. Ġifieri meta Fab kien ħażin. Ovvjament anki minħabba l-affarijiet li bdew jiġu. Isna kien hemm distanza bejnietna, ġifieri naf il-vizzju jieħdok il-bot minn nies li tħobb. U ovvjament in-nies li tħobb jarawk letteralment qed tkisser lilek innifsek b'dak il-mod. Jiena ma kontx dejjem nifhimha. Speċjalment persuna bħal Fab li qatt ma kont immaġina li ħajasal sem. U ġieli konfrontajtu fuqha? X'kont tgħidlu? Aħna niġġieldu ħafna, konfrontattivi kollha kemm aħna. Trakkijiet. Ġifieri ma m'hemmx komunikazzjoni ta' vrum. Ma nispjega. Bla filter xejn. Bla filter xejn li mhux tajjeb, imma ġifieri kollha il-konflitt ma tiddejqux minnu. Le, xejn. Fab m'għadux hekk. M'għadux hekk. Fab inbidel ħafna wara l-programm, Wara l-programm Fab inbidel ħafna. Jiena niċċajta miegħu x'ngħidu ġejt Fader Faniello. Fader Fabrizio, sorry. Fab inbidel ħafna, il-programm vera ta' l-opportunità qisu kważi li jerġa' jiġi Fabrizio ta' qabel dak kollu. Ta' qabel il-popolarità, ta' qabel il-vizzju. Naħseb daħlitu ħafna f'qoxortu wkoll l-esperjenza tal-programm. U għexa vera l-għunet għamlu kollu. U għexa
Sew, ħada fi. U disciplinat. Eżagġerat. Ġera, probabli il-programma dak l-istess livell ta' disciplina. Eħe. Ħafna fuq nifsu, ġil iżejjed. Isma, ħamur waħda naqra l-ura fl-istorja, għax f'xi punt fl-istorja tiegħek ħareġ li il-mami tiegħek kienet fil-fatt gay. Ekku. Inti kont taf kellek ħiel l-mami tiegħek għandha daw il-ħajri. Ma niftakarx mill-punt fejn qed tara il-mami gay. Ġifieri. Kemm kellek żbieħ? Meta sir taf l-mami Pratikament wara li separaw. ftit wara li separaw. Ġifieri ma għalina ma kienx għara l-mami gay, speċi jisa tiġi naturali. Fis-sens kif għan nispjega naturali. Ġifieri il-partners tagħha kienu jkunu magħna fis-sens. Waqt ma ħsibt kif qabel kienet ma' d-dedi. Le, jina l-mammi kontanti nissapporti għafija. Għax fis-sens kont ngħid tara l-mammi she was true to herself. U dik kont nammirax anki tittifhem ukoll li dak iż-żmien aħna tngħidu early 90s. Mhux tal-li isseparajt, tal-li qed speċi qed tkun vera reali miegħek innifsek f'kull mod possibbli. Però li ma kienx hemm messaġġ pushback mis-soċjetà. Jiena jaf kont forsi ma naraħix. Ma narajx. Minħabba d-dispożizzjoni. U l-mami ma tant komda, kienet komda in her own skin speċi li aħna għatma kienet. Ġili saqsejta ma kif għamil 3 babies? Ma l-mami żewġet ta' 17 sena. Għajmin ta' 17 sena xtaf. Etnejdu fis-70s ta' 17 sena. Ġviri, sekk tinsaqs mistoqsijiet naqra wis impertinenti. Ma kienx taf, ġifieri. Ma kienx tafi. Le, ma kienx taf. Xaġa li skoprit iktar il-qudiem ħajjeta. Eżatt. Ifimni, imnalla z-żewġet ma Enzo għax għamlet li l-naw. U Enzo huwa raġel sabiħ u innoċenti għat li ġviri xorta ħarġu affarijiet sbieħ minn relazzjoni. Ħafna. Il-papa ġili kellimtu dwarha. Kif ħada? Il-papa ma kienx, le ma ħadix ma ndunax, ma kienx jifema fil-bidu, naħseb kienet diffiċli ħafna għalih li jifhem x'inhu jiġri. Kienet dinja totalment differenti għalih. Imma ma tantx għamlenna problemi fuq, ġifieri qatt ma kienet tip ta' persuna, rommok, fimt, issa gej u toħroġ man-nisa u qatt ma muża bħal arma. Għax mhux ma jġudikax għad, tip ta' ġudizzju ma jagħmlux. Le. Isma, l-ewwel semmejt il-bulimja. L-istorja mal-bulimja meta bdiet? Naħseb fl-istess żmien li ma bqajtx noqgħod mal-mami. Kon żgħira ma. Iva. Ok. Kif bdiet? Mela, bdiet anke minn dan il-feeling ta' minix biżejjed. Ma nidirx tajjeb biżejjed għalkemm ma nħobbx nassoċja l-eating disorders ma l-apparenza biss, ġifieri huma aktar profondi minn hekk. Imma li kienet taffetwani, ma kontx sabiħa biżejjed, ma kontx riqiqa biżejjed, ma kontx tajba biżejjed, ma kontx intelligenti biżejjed, ma kontx ħafna affarijiet. Mhux biżejjed. Ma kont tarak ħoxna biex niftehmu? Konna nani kera just ble. U minn hemm ma tallimt xejn grandjuż, skoprejt x'inhi s-solitudni. Għax kien żmien vera ikraħ.
Ġifiri waħdek, you're constantly trying to hide. Trying to hide from... Everyone. Jien niftakar per eżempju żmien. Niftakar darba memorja ċara kristalli da ġo moħħi ma' Fab. U Fab ovvjament kien ikollu daw l-sponsors tal-ħwejjeġ u bla bla bla. Ħafna minnhom kienu jkunu taslima. Taslima għalija kien post busy. Ħafna nies. U niftakarna fil-parking, parker karozza Fab, u jien qabadni panic attack tal-ostra. Out of nowhere, maħriġ lux mill-karozza, marriċ il-ħat jarani, u bqajt l hemm. U ovvjament immaġina Fab ma kienx jafsi qabad jagħmel ukoll sewwa. Minn fejġi, taf? Kellem xi ħaġa li... Li triggerjat l-eating disorder? Le, li dal-panic attack. Naħseb minn nies li marriċ li jarawna n-nies. Kontet specialment il-ħarsu lej. Il-nies, il-ħwejjeġ, kien cocktail ta' daw l-affarijiet. Mu kienet tiġrili ta' spiss. Fil-fatt, kien hemm perjodu kbir fejn kont immur l-iskola mill-iskola d-dar. U d-dar kienet ir-rifugju tiegħi. Aħna konna ngħixu ġo Gabuba sewwa. Imma dik il-Gabuba lija kienet shelter, ġifieri kienet my safe space. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Li huwa interessanti li biex dal-paradoss li inti jettajt esperienzajt is-solitudini li ma nasibx li kienet ċaċa esperienza pozittiva, ma fl-istess ħin kont qed tfittxa. Iva. Ir-reżoluzzjoni ta' dak il-konflitt intern. Dak iż-żmien x'komplejt it-terapija mbagħad. Fil-fatt jiena missejt mat-terapija ħafna kmieni f'ħajti. U naħseb dik kienitni, u mbagħad ġiet il-music salvatni. Meta sissa il-coping strategies li semmejt li it-terapija. Terapija 100%. Il-music u l-bulimja wkoll. Iva. Ġieri kellek coping strategies varji uħud minnhom li huma distruttivi u huma oħrajn huma utli ħafna. U kont naqra ħafna dak iż-żmien. U ġifieri jien hekk kont ngħix ħajti mill-iskola għad-dar. U l-bulimja kif bdiet? Biex kien l-ewwel episodju tal-bulimja tiftakar? Ma niftakarx minn fejn, ma niftakarx aqqas kif skoprejt xirrid nagħmel. X'min jaf x'in. Tista' tispjega x'in il-bulimja waħda? Bulimja hija behavior fejn tikol ħafna ġifieri ammonti eżaġerati, u mbagħad neħħih, bażikament, prattikament diki. Nafu għalfejn tittieħed dik id-deċiżjoni li tikol ħafna l-ewwel. Hija coping mechanism ukollu li timla lilek innifsek. Tħossok fulfilled. Hija comfort eating imma fuq livell. Fuq livell eżaġerat. Ġifieri kbir, ma nistax nispjega. U kemm iddum dan il-binging, kemm idum? Ftit minuti. Ftit minuti fej tiddala kaloriji. Kaloriji kbar, ġifieri dat ngħidu ammonti kbar ta' kelli nafsit croissants, pizza minna. Meta konzerna titkelli il-bulimja. Meta l-ettiri party, jemma. U dik vera straġarrejta f'ħajti għal ħafna snin. U jkolli ngħid ġifieri li once a sufferer, always a sufferer. Ġifieri hija konxja li ġifieri jekk inkun għaddejja minn żmien ħażin, nista' nerġa' naqaf dak il-vizzju. Ġifieri għalkemm għamilt ħafna terapija fuqha u konxja tagħha, xort hemm dik il-biża'
Huwa viċċju wkoll, ġifieri. Però kera ħafna l-identità tiegħek tisraqilek ma tibqax int xejn, ġifieri. Imma x'tisraqlek mill-identità? Kollox hu monstru. Jien hekk niddiskrivija bħala monstru meta ġieli tkellimt fuqha. Bħala monstru letteralment li jixroblok ħajtek. Kemm tiġri frekwentament di? Meta tkun għaddejja mill-perjodu tiegħek tal-bulimja? Tiġri darba kuljum, pereżempju? U anke iżjed minn darba jmin fl-art tiegħi. Ġejjin kien hemm punt f'ħajti li anke li ma kont inneħħi. Dik il-gravità. Mbagħad meta qishom indunaw x'inhu jiġri ta' madwari, u dak iż-żmien ħaduni għand GPS, dak iż-żmien dar il-kelma kienx teżisti. Dar kien għal saħtek li huwa ċentru għal min jibati minn eating disorders jew obeżità. Min induna? Qabditna ħabiba tiegħi. U ma nettejt l-ommi, insomma, u ħafna da. U mbagħad kienet ħaditni għand it-tabib u kien għalli klaw għalli m'għandniex fejn noħduk. L-unika post li nistgħu noħduk huwa Mount Carmel. U inti immaġina l xi ħadd li jkun għaddej minn dik id-distruzzjoni kollha fuq innifsu. Tgħidlu l-unika post fejn nista' nieħdok huwa x-xempju tal-problemi mentali, speċjalment ta' dik l-età. Biża kbir, x'ħaj jiġri minni, x'inhi nagħmel, fejn sejra. U naħseb hemmhekk. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek x'għadlu? Speċi ma jien għandi problema. Għandi problema ta' kbira ta' Mount Carmel. U fil-verità. Ġenwinament ma kontx taħseb li kellek Le, kont naf li kelli problema, kont naf. Ġifieri, però l-problema taf x'inhi li inti tkun taf but then it's too late to go back. Ġifieri mbagħad irid jaqbdek xi ħadd. Ġifieri kważi jinlaqabadni xi ħadd salvani, ovvjament. Imma ħallejtu jisalvani wkoll. Mbagħad bina kienet ikolli problemi anke fil-vuċi, għaċtu, ma stajtx inkanta, u jiena kelli l-aspirazzjoni li nsir kantanta, u naħseb hemmhekk salvajt ruħi sa minn hemm dit ir-recovery tiegħi, però kelli relapses ġifieri ħafna drabi. U kif qed ngħidu, I mean, hija parti minni llum il-ġurnata. Ġifieri meta tkun għaddejja bl-istress hija dik il-ħaġa li tollerata. Tollerata, nipprova nbaxxiela imma. Għax inkella I don't want to go back. Kemm kellek żmien l-ewwel darba li kien hemm dal-intervent? Xi 13-il sena ta' qisu ta' 13-il sena boom kbir f'ħajti kelli. Boom ta' affarijiet. U li probabbilment ifhimni huma konsegwenzi, ġifieri l-bulimja naf kienet konsegwenza ta' dak kollu. Ta' nuqqas ta' kontroll, ġifieri meta jispjegaw minn fejn jiġu eating disorders, ħafna drabi nitkellmu fuq kontroll. Fil-fatt jiena l-ewwel saqsejtek, għatlek isma' l-fatt li ma kellek imkien li kien qisu Stabbli. Żgur, instabilità kbira. Biex forsi anke probabbli anke ma kontx qed tipproċessa. Kont qed konxament. Kienet nixek il-manifesta. Fil-croissants. Dak il-manifestaħa kienu dak l-unika kontroll li kelli fuq il-nifsi, probabbilment. Ta' 13 beda relazzjoni mal-bulimja. U l-ħabiba kan meta sebitek il-ħabiba u speċa għalet l-omma kan kellek? Ftit wara tam. Ma nafx kelli 16-17. Ġifieri kienet ilha d-dejja. U għata dej u għada sal-lum speċ ta' tħuf fl-isfond jena għedu. Kena moment fej mort fuq Xarabank xit minn snirilu, tkellimt dwara. Mela fuq Xarabank mort xi 2008 jew 9. U kienet l-ewwel darba li tkellimt fuqha. U dak iż-żmien ma kontx fil-verità barra minna, ġifieri ma kontx. Tajt l-lum għada speċ ta' Perturbak. Ma ġifieri ma jfissirx li l-azzjoni nagħmilha. Imma dak iż-żmien
Rrid jisni nagħmel il-ġid billi ngħid isma' it's okay u dak iż-żmien eating disorders għadna issa ma tantx nifhmu fuqhom. Għalkemm issa rajtaw iktar għarfien u hekk, imma aħseb wara dak iż-żmien qed ngħidu ara kemm ilu. Wara meta kont naħseb fuqha dak il-fatt li mort fuq ix-xaraba nkun kont kellim daqshekk apertament fuqha. Kont ngħid isni ma kontx vera, ma kontx veritiera ngħid nitkellem fuqha u qisu okej fiqt. U tallimt minna dik l-esperjenza wkoll. Għax issa nipprova dak li ngħid għalkemm jiena umana u nistabat miljun elf darba. Clumsy inti jew. Mux għax nixtieq. Mux clumsy naħbad mal-affarijiet. Jokes aside, daw l-affarijiet ekku ta' bħal meta kollok il-problema ta' alkohol, per eżempju, jew kollok il-problema ta' kwalunkwe vizzju, speċjalment trid taċċetta l-fatt li dik hija dak il-lesil tiegħek u tħejji lilek innifsek biex tibda taraf isma' meta jiena nibda neżibixxi ċertu nġieba voldiri mbagħad it-triq tan-niżla. Naħseb jiena pereżempju meta kelli l-problemi tal-vizzji tiegħi, l-ewwel ħaġa eventwalment biex fiqt tlaqt minn Malta. U mort għamilt sena noqgħod l-Ingilterra biex ma jkunx hemm daw it-triggers għax inti l-ambjent. U għax inti tmur ċertu barijiet, tmur ċertu nħawi. Issa, ironikament, imma jisni x-xinjina mbagħad irrealizzajt li jisma' ma jistax ikun nibqa' niddistruġġi li l-nifsi b'dak il-mod. Issa bdiet il-karriera tiegħi mużikali. U ħafna jistaqsuni, speċi allura dik ma fetwatekx il-fatt li inti qed tesponi lilek innifsek fuq il-palk, fuq it-television, quddiem dawk l-għajnejn kollha, jiġifieri qed titfa' lilek hemmhekk. Paradoss ieħor. Kbir. Mimlija paradossi inti. Mamma mia. Too much. Ħanitkellem mat-terapista tiegħi fuq. Ma fl-istess ħin dik tat nissaħħa li inkun Meta tlajt fuq park l-ewwel darba? Kon żgħira ma jisu ħajja ngħidu l-ewwel darba ħali kont fuq it-television, speċi l-iktar memorja ħali għandi jisu ta' xi ħaġa professjonali. Kien fl-2005, kien hemm dal-programm Kantanti Biss. U kienet isa kompetizzjoni. Kantanti Biss? Le, Hotspot kien jismu. U xej kienet isa kompetizzjoni ħata l-kant. U kont parteċpi. U 2005 inti twilit fl-88, ġifri 2005 kellek 17. 13. Ftit qabel imma kont. Ma nafx 17 kelli mhux sajba. 2005 mhux hekk tiġi? Jekk twilit fl-88? U allura kif mort minn il-paradoss huwa illi fili edha tas li ma tistax toħroġ mill-karozza għax inti paranoid li nisħaj ħarsu lejk u eccetera. Fili qed esponi ruħek għall-eluf. Fuq il-PBS dak iż-żmien kien speċjal wieħed biex ftit kien hemm affarijiet li jistgħu jaraw il-Maltin PBS kienet waħda minnhom. Kif tispjegah spiex, kif tispjegah dan it-traġitt? Fil-ħajja privata, anzi nistaqsilek mod ieħor, fil-ħajja privata tiegħek. Dejt isir iktar komda bl-interazzjonijiet mal-bnedmin? Jiena l-bnedmin dejjem kont inħobbhom, li l-nifsi ma kontx inħobb. Imma xorta kont qed tkun overwhelmed minnhom, kont qed tispjegali. Li kont mur tistaħba f'din il-bejta li kienet id-dar tiegħek wara l-iskola. Ma mhux għax kont retint min-nies, fis-sens. Ma rridx nider, mhux għax kont nibża min-nies. Jien ma rridx li n-nies jarawni. Għalfej ma, x'kien l-inċentiv biex tistaħba? Kont wasok insuffiċenti, per eżempju. Ħafna affarijiet, fis-sens. Ma nafx neħsib eżatt minn fejn ġie dak iż-żmien. Ma nafx, jisni ma rridx. Ma ħalluha tipperkola fl-isfond ta' moħħok. Bad forsi iktar tard naslu għalija. Naslu għal xi distillazzjoni ta' daw il-mistoqsijiet.
eżistenzjali. Nittama illi qed tagħtu gost issegwu din il-konversazzjoni bejni u Claudia bil ma nkompli nixtieq nirringrazzja lil dawn l-sponsors illi lilna jgħinuna biex dan il-proġett nissuktaw bih. Dawn il-ħbib tagħna huma tal-Browns, tal-ISS, nirgrazzja l-Maple, skużaw, nirgrazzja l-Alberta, il-Garmin, Pinta Stretta, Pinta Pjaċir, personalfinanceTool.com, grazzi l-Business Labs minn fejn aħna operaw, Derek Meets, il-numru tiegħu sintendi huwa 998-66425, patreon.com/John Mallija. Jekk tixtiequ tgħinuna biex inkomplu b'dan il-proġett u tkunu parti minn din il-komunità, ħankomplu issa jien u Claudia Faniello. Ma u bdejt il-karriera mużikali tiegħek. Inti tkanta, tikteb? Iva. Kemm mużika u kemm lirika. Id-doq, Bil-widna. Ok. Ġvien tikteb il-melody line, il-vocal line. Eżatt. Sewa. X'inhi l-iktar silta favorita tiegħek li ktibt? Għadni ma ktibtix. Sissa. Claudia Faniello. Fil-liet rifletti, meta għandek daħqa Maltija ħafna, Mediterranja ħafna, ħafna. When it's time. When it's time. When it's time. Fuxni when it's time. Fuq żmien f'ħajti fej kont naqra romantika żejjed fis-sens f'kemm meta ħadd tiġi l-opportunità tiegħi li xi ħadd jarani, xi ħadd iħobbni. Important saqsit kantali silta ħanifhem. I'm always dreaming of love for one sign. Won't you just say when it's time? When it's time. Ifimni, ma It was a longing. Ma kien hemm xi kliem ġifieri. Imma u insomma, kliem sempliċi u jinftiehem. Klim sempliċi, jinftiehem, trasparenti, honest, palek, I mean, very straightforward. Right. Sanu naqra il-mażorja. Le. Paċenzja xbin. Mela. Isna, il-diskussjoni vera ma minn postijiet differenti. Natura tal-podcast. Alright, tajjeb, mux jina ġifiri. Ma preparatekx, ma ħejjetekx, Mirjana, li din tista' tkun il-perkors. Le, Mirjana għalt l-nostra faqa, mela, neġi, ma ġiġ. Ma ġiġ. Proset għalik, ċempil tila qabel ma ġejt, sa' tela fik support, ħanġandrek, biex tkun tab. Mela, minn Mirjana tal-kebabs, ħanaddu issa. Mela, apart il-bolimja u koll, għaddejt periodu fej kellek ħafna ansjetaqat li kont anka suicidal, semmejti dal-ħodu. Mela. Suicidal ideation. Iva. Meta kont, pero dik ġrat li meta kont zaħira. Iġifiri, meta kont neħx ma wahda mill-familji, jina vera ntqajt ma nis tal-ġeni, ġifiri ħabbewni daqs li kiju kont it-tifla tagħhom. Ġifiri diversi familji. Pero kien hemm perjodu fejn kont waħdi ġifiri ma dawk in-nies kollha ma dik l-imħabba kollha li forsi mhux ġejja my primary family. Xorta kont waħdi ħafna. Kont fit-tixaf mill-primary family? Mommi kelli dak iż-żmien kelli relazzjoni turbolenti. Allura kont nevita. Missieri kien jgħix barra. Għal xi raġuni ma stajtx immur għand missieri. Allura kelli dik il-craving speċi li rrid immur nara l-papa, dak il-bżonn li rrid immur nara l-papa u ma nistax nieħdu. Fab kienet isifer gas mal-pjanċa, insomma kont ngħix ma' din il-familja. U darba fost l-oħrajn, ktib titra
Ktib titra li xtaqt ma neżistix iżjed. Ma tantx nitkellem fuqha. Tengod li ma mintix. Ma kont edha f'dak il-qija wkoll. Għalfej, kif wasalt hemmhekk? Naħseb ma bdejtx nara triq oħra. Ikju, ma tarax triq oħra, ma tarax dawl. Ma Kemm kellek żmien kollox ġara daqshekk f'daqqa asra. Dak iż-żmien kollox ġara f'daqqa. Kelli ftit wara li ma bqajtx ngħix mal-mami wkoll. Ġieli dat ngħid biex 2003 jiena ma bqajtx ngħix mal-mami fi 2002 jew 1 early 2000s. U ġrat. Provajt imma tengod ma rnexxilix. L-attentat sar. Presso poco iva. With the knowledge I had, thank God li ma kellix. Ma ġifieri xtaqt li ma bqajtx neżisti. U attivament għamilt pass f'dik id-direzzjoni. Għamilt pass dik id-direzzjoni, ma ara kemm kont żgħira u kollu mnalla. Għax ma kontx naf l-affarijiet kif għandhom isiru, imnalla. Immeħa kienet daqqa kbira. Inti, anki li tikteb itra u. Il-big tip ta' Mhux speċifikament persuna waħda. Ixu lil dawk in-nies li kienu f'ħajti dak iż-żmien. U xi tgħidilhom? X'kien importanti għalik li jkunu jafu? Minni John jekk ngħidlek li niftakar xi ktieb tinkun qed nikdeb. X'taħseb li kellek bżonn? Minna? Li kelli bżonn fl-imma sens. Li inti ħadd wasalta lill-konklużjoni li aħjar ma reżistix, qed nassumu li ġejja minn xi weġa', xi nuqqas, xi li inti tħoss li x'seta' jtik il-faraġġ biex inti Ma neżistix. biex inti tħoss li xi ħaġa tajba li teżisti, biex tħossok l-oppost ta' dak li kont qed tħoss. X'taħseb li kellek bżonn? Kellek bżonn iktar l-imħabba tal-ġenituri? Naħseb l-imħabba ovvjament tan-nies ta' madwari. Naħseb kelli bżonn li nitgħallem inħobb lili nnifsi naqra iżjed. Fis-sens li naċċetta li għalkemm ċertu affarijiet jiġrulek f'ħajtek ma jfissirx li dik triq li tieħu. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. U bdejt il-kant. Baddejt il-kant. naqbdu modija naqra iktar feliċi Eżatt. u ċelebratorja. Iva. Affarijiet tal-ħajja, di qatt ma għetta ġifieri di qatt ma għetta. There's always a first time. Ja, parti minni wkoll. Mbagħad batt il-kant. U l-kant, kif bdejt insemmi l-ewwel, għalkemm ovvjament jesponik għal kulħadd prattikament u ma tafx ħajjiġri minna, ġifieri jaf issib min iħobbok, jaf issib min iħobbok inqas. Però kienet ittini sens ta' uniqueness. Ġifieri jekk ma kontx kapaċi f'xejn u diżastruża f'kollox, almenu x'in inkun fuq il-palk
mhux kulħadd jista' jagħmilha, mhux dik xi ħaġa tiegħi. Xi ħaġa tiegħi. U dejjem ippersistejt li pereżempju xejn ma ġi faċli, ġifieri għad-differenza pereżempju ta' Fab li għalih dejjem kien a huge success mill-ewwel darba, jiena ċlikki l-affari ġiet. Li ovvjament mbagħad imma rid ġalit niqis naħdem ħafna li nkun not just any other singer, fis-sens għalkemm orajt jiena fix-xena pop u forsi mhux kulħadd toħobb ix-xena pop jew mhux kulħadd jifhimha x-xena pop. Mu speċjalment jiena fil-festival u mhux kulħadd toħobb il-festival u bla bla bla. Almenu ngħid xorta qed nagħmel xi ħaġa suret in-nies. Ma nafx jekk qed nispjega. Le, kellek profiċenza u fl-aħħar. Fl-aħħar kellek xi ħaġa li fiha teċċella. U kellek komunità ta' nies li kienet jgħidulek alla proset kemm tajba. U dik naħseb kien ċaċa kellek bżonn, l-affermazzjoni. Partikolarment jekk qed tgħix fit-tajb l-ħażin fid-delta hook, fis-sens qed tara l-hook. Ma nafx kif kienet taffettwak. Inti kienet taffettwak mod pożittiv kważi, għax inti kont kellek ammirazzjoni, kellek stima għal Fabrizio. Ħafna, le jiena qatt ma ħassejtni fid-del tiegħu. Anzi, jiena kont inġur li jiena oħt Fabrizio. Sa medalja Żgur. fuq l-appell. Żgur. Però li kont inġor rid inkun differenti totalment minnu. Resaq il-mikrofon iktar viċin. Rid inkun totalment differenti minnu. Tista' tgħod relax ta' kif kont, ġust tista' għalhekk u investejna f'dawn. Iva. Għax niċċaqlaqna. Imma l-ħares li namparlaw. Dik kienet. U dik id-distinzjoni bejnek u hook kif rid toħloqha? Insaqsi ħafna mistoqsijiet antipatki u jena. Le. Le? Ma rrid nirrispondi sew. Ok. Dik li rrid nagħmel ġifieri. Għaxa interessat għalek. Jekk tarani ġifieri neħel. Narak li qed tirrefletti u qed narak li vera t-tweġibiet sinċira u vera t-nuħu gost illi qed tkun daqshekk autentika. Ma kultant speċa ngħid forsi tinsaqsi. Le. Rrid inkun differenti fis-sens li ma rridx inkun għax mbagħad ovvjament meta jiena għext bħal karriera ta' Fab ma' Fab bħala oħtu viċin tiegħu hemm żewġ dinjiet sewwa, hemm dawk li apprezzaw dik l-istil ta' mużika u dak it-tip ta' kif tgħid xena u sabaħ tal-am u hemm min le. Jiena rrid tinġib rispett minn żewġ naħat. Ġifieri kemm inkanta l-maħabba għamja. L-ħabba għamja li mi? Misa tkun taf li menti. Ja, ma mux kantanna biċew. L-imħabba għamja. Għaj ġenti tħaq. Umbat tiftaħħal da ġek. Imma mbagħad per eżempju. X'inhi l-ħabba hija beledi hija. Le, x'tibta silda. Sana Arbija. Sorry. Wardrobe one function. Isa naqra Arbija u hekk. U kienet silta tiegħek. Silta fil-Eurovision. Jiena ħadsem diversi drabi. 1,000,000 darba. Joġbok l-ambjent tal-Eurovision joġbok? Il-palk joġobni, ma qatt ma kontx waħda fissata fuq l-Eurovision. Imma kont waħda minn daw li jonfqu xeba flus fil-libsa. U x-flus irid ikollok l-ewwel biex donfhom? Le. U jiena m'iniex persuna paradossi ieħor ħatejli kompetittiva. Imma dejjem ħadsem fil-kompetizzjonijiet. Imma m'għandix biża minn ma nirbaħx u ntriċċi u sabuħ Ġastisa ġiet naturali li
li nkun fil-festival għax jisni trabbejt fih. Imma anyway, li kontet nejt minħabba nimħabbam, ja. Jien iffukajt ħafna fuq it-titjib tiegħi, jiġifieri ma rridx neħel. Jien naf provajt stili differenti, ħadsib anki li l-vuċi li ewwel semmejtlek dal-għodu li jien kelli kompleks kbir għax jiena ovvjament trabbejt f'dak iż-żmien ta' Celine Dion, Mariah Carey u dal-ħafna mżomma vuċijietek. Vuċijietek? X'ivulli? Kbar. U jiena għajzni l-imdina Dungeons. Misfel. U għalek naħseb illi naħseb illi kongruenti ħafna mal-istil tal-hip-hop. Għax għandu timbru tijaw u għanaqra rugged. Għandu issu din il-distortion naturali at the edges. Dak għalina jgħamlu interessanti ħafna. Biex għawa naf. U dik ħdimt ħafna fuq, naħseb. Li għalmenu għamletni unika, ħa. U ġifiri għal-kem fi-xena forsi popolari u hekk u għamildi diski li biex dejjem. Forsi huma l-istil tiegħi ħanejdu hekk. Jew forsi dak li nħobb nisma'. Għalfej għamiltom? Ma kien żmien. Kien żmien li xejn ma jiddispjaċini għax imnalla kienu dawk id-diski speċi li tafawni fil-mappa ħawmanta. Jien ukoll għandi x'xeba diskijiet cringe għal-alla. Ejja. Naħseb kien iż-żmien li jsiru taf kif. Jien waħal fid-drogi, ma din għandi skuża. Ma konx siktiju. Għadni rrit nsiba jena l-iskuza. U jek, kellek tfulija turbolenti ju. Għanta t-esprimi l-għek. Bek kontin kanta Għanta t-fittax Caravaggio. l-għek b'nifsek. Jek, Caravaggio kienet l-oħra. Imma insomma, nirrispetta xa ħafna jħobbu Caravaggio anki jena ta' ġifiri, imma ejja nejdu li biex. Jiri, waqt li jena kont inkanta Caravaggio, jena u kol semmejtlek li kont nisma rock band li jena kienu fissata f'kont fuqa. Il-him li huma totalment, jiri, jek ditejt l-istess persuna. Dik l-persuna li qda fuq il-park kanta Caravaggio, ġifiri, backstage tisma. Il-him. Il-him. U xtibta mużika minn mux familjari. Love metal. Daw fimni ta' teenagers u koll. Speċi dak iż-żmien u meta kienu famużi huma. Love metal, ġifieri tista' timmaġina x'tibta storbju hekk. Għax semmejt il-ħim ma nafx. Għan nitkellmu naqra fuq l-evoluzzjoni mużikali tiegħek, ma ġifieri ngħidu ta' 17 kien l-ewwel album mort fuq fit-television u mbagħad tħalt f'din id-dinja tal-pop u ħafna minna torbita madwar il-festival, però kellek interessi oħrajn u fl-istess ħin li huwa interessanti bħal parti mill-biografija personali tiegħek, illi għat li fl-aħħar sibt xi ħaġa li unikament brava fiha Claudia. U il-palk, ġifieri dawk it-3 minuti ħa. Vera kif tgħid li se kont tinsa kollox. Ma kontx inħoss niġġudikata. Ġifieri. Ma tilek xi jinsewa. Fl-iktar mod li suppost tħossok exposed, jien kont inħossni Ma taħsibx kont qed topera minn persona. Titla' fuq il-palk u inti qed tippreżenta unikament il-parti ta' Claudia. Kantanta. Il-kantanta li hija l-aqwa parti tiegħek. Ma nafx. Għax Claudia l-kantanta jisa. Isma' il-ġenituri x'kienu jgħidulek fuq il-kant?
Fimni, meta kont żgħir ommi kienet tgħidli li ma kontx nirreħels jew nistudja daqs Fabrizio. Għax Fabrizio kien iżjed bilgħali, jew jagħmel il-provi u dal-ħafna insomma. Ma kien vera dak li din ix-xilja jew kienet sempliċement kellha preferenzi ma' Fabrizio? Le, vera. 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 Ma kontx kommessa. Mux le, ma. Uwejja, le, mux. Umbat la darba sirt popolari. Għadni ma nħobbomx il-reħes, sewa, ġifiri ma tantx imdilt. Namiru ma xtabir fors. Ġifiri benti għej. Joffendu, kazaj. Palissa ħajkun għadin iċab xwejja, tammetti mela di li ma tħobbx. Le, ma il-ġenituri. Il-ġenituri. La darba bat. Il-papa ma qatt ma fem il-mużika ta' qatt ma fem ix-xena tal-Eurovision. Għax mhux il-mużika li jismaw. X'isma' l-papa? Ħafna temi politiċi Taljani. Temi politiċi Taljani. Natu każ? Jien naf ma tantx nifhem fihom. Fabrizio msemmi għal Fabrizio De André, ma nafx kux kantant politiku dak. Li kanta protest singer. Insomma. La. Għatma kont taddili minn moħħi li Fabrizio Fanjello msemmi għal De André. Iva. U jina l-Claudio Villa. Il-mużika kienet parti minn mill-kultura tad-dar. Mela, fimni, jina ġejt msemmija għax nanna kienet fen ta' Claudio Villa, ġifiri murejdinna li actually kellna nksiru kantanti. Mal-mami bil-karaoke u kollu. Iwa, mami dejjem fil-mju dejjem. Ġifiri, naħseb dak li qatt ma ħadeti ta' tulilna. Fil-fatt, per eżempju, forsi aħna meta konna żgħar, u ma tafx inti il-perċezzjoni li dak mhux xogħol, dak hobby. Aħna ma qatt ma kellna minn dak. Aħna anzi support number one għal-mużika. Mal-papa il-xena tal-Eurovision qatt ma fehma. Qatt ma fehma jew biex ta' isma' biddi De André mużika. Le, definitely, żgur. Li għara l-daqsek jaddi, Judgment. Mux sa jollura. U fil-fat nħu pjaċin niddiskuti anki l-mużika mal-papa għax miftuħ. Ma nafx għax ġejn għanda l-punt. Le, konti tistaqsik speċa kif evolvit il-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri la darba mbagħad speċa bdejt issib il-personalità tiegħek trammeta l-mużika. Mbagħad il-mami, ovvjament, ara, għax jina hekk nispjega wkoll. Naħseb il-mużika u l-fatt li stinkajt biex inkun l-aħjar li nista' nkun, kienet l-ewwel darba li anki fil-familja tiegħi. I was seen. Ġifieri jekk għalkemm qatt ma ħassejtni fid-delta fab, imma jekk pereżempju ma kontx nipprova daqs Fabrizio. Ġifieri dak il-kumment ġifieri sar, jew pereżempju Mirjana kienet iżjed bright meta kienet żgħira minn żgħira kienet innaf kienet sa hekk naturalment Iktar xarp jew. Allura kien kif tgħid kienet kien jingħad dak ukoll. U dwarek x'kien jingħad? Ma nafx, ifhimni. Però aħna dik li għandna ngħidu ħafna affarijiet. Ġifieri llum il-ġurnata inbidlet ukoll, imma ħejjina. Mhux ħan iddevja.
Ifimni. Fuq fab kien jgħidu b'suċċess f'kollox futbol, kant, jiprova, jirrehearsja, jisnin karriera. Fuq Miljana kien jgħidu bright, sharp, però forse fl-iskola tajba, nara. Fuq Claudia x'kien jgħidu? Isa fl-ispaċi speċi ma tafx xi trid. Kont ħossok fl-ispazju? U għadni. Fil-verità. Imma how is that wrong? Ma tafx trid. Mux hekk ma nħobb. Kont ħossok disorientata fid-dinja? Jisni kont average. Kont ħossok average? Insomma, mbagħad meta bdiet il-karriera tal-kant, speċi bdejt niġi apprezzata għal kemm nistinka, għal kemm naħdem, għal kemm tajba. u għal kemm mhux ma tajba. Jekk tajba u taqafem, ma tibqax tajba. Ġiet taħdem. Ma tibx issir komda biżejjed biex tgħid jiena tajba rajt. Użajt din dan il-framing, I was seen. Seen for what? For working hard? Jew għax issa għandek din il-dimensjoni tal-personalità tiegħek li hija Claudia. For working hard. Għax imbagħad kollox bil-pass tiegħu, pereżempju anki ma nafx jekk semmejtix qabel, anki pereżempju l-perkors akkademiku tiegħi ġie wara ħafna snin, jiġifieri I took my time. Dik ukoll għalija kienet xi ħaġa li qisni għax ma mortx università mela m'iniex tajba biżejjed. Ħalla fuq il-kantu mhux ħafna iktar ma u fil-fatt nasal għall-perkors akkademiku tiegħek. U l-popolarità kif ġestejta? Li fl-aħħar inti mort from minn persuna li tħoss li ħadd mu jara għal persuna li qed jara kulħadd. U safdaq waħda minn xa fit-triq għala Claudia. Jiena ma naħsibx fuq għadik. Jina realtà tiegħek. Hija realtà, ma jiena per eżempju għadni sissa wara da snin kollha. Niskanta ġieli kif jarfuni. Ma nafx kif nispjega dik. Ma kif ħares Jiġifieri popolarità għalkemm sabiħa fis-sens sabiħa. Tgħid għax tiġi apprezzat sabiħa. Ġli ġejt intossikata bil-popolarità? U m'għandi l-ebda problema. Kieku għadha ma tkunx popolari? Ma nkunx għamilt nofs affarijiet li għamilt. Le, sabiħ li tiġi apprezzata li tagħmel. Però l-inviżibilità ma tbeżżanix lanqas. Ġili kont tal-periodu ta' ħajt, ġili kont inviżibbli apposta fit-tixt li tkun inviżibbli. Iju, ħafna drabi, għadni sissa. M'għandi l-ebda problema nkun inviżibbli. Fil-xogħol tiegħi pereżempju tal-iskola. Tfal jafu li inti kantanta hawnhekk pereżempju? Hemm minnhom li jafu, ma jien hemmhekk fis-sens anke mal-istaff, jiġifieri nipprova noqgħod il-bogħod minnha għax nibża anki li dak li jkun jista' jaħseb għax Claudia di jien naf tħossha ġenaqda tajjeb jew Billi tħossok tajjeb. Ma mhux għax popolari, mhux għax nimxi fit-triq u jarfuni. Speċi tħossok tajjeb in ġenerali, kun ħadd għandu jħossu tajjeb, relevanti minn x'karriera għandu jekk hux fuq it-television jew fuq ir-radio jew whatever jew imkien, forsi wara l-kwinti. Allura dik ngħix għall-inviżibilità fix-xogħol tiegħi. U toġbok. Xogħol għadu għal xogħol, inti LSE. Xogħol dwar xogħol għax
Kif spiċċajt LSE? Vera bċikka. Jina kont full-time musician, artist, whatever. Għal ħafna snin. U naħseb mbagħad bdiet tiġi xogħol. U l-mument li bdiet tiġi xogħol beda jaqbadni ħafna dwejja rġajt. U rrid nagħmel xi ħaġa. U verament hekk l-istorja kif ħanejlek eżaġġrat. Kont qiegħda ġo post insomma nitkellem ma' din it-tfajla. U kienet qalt li ħanidħol l-LSE ta' jien. Speċi għandek bżonn dawn il-kwalifiċi u ħaniprova insomma. Kemm ilu da? Ilu 11 sena naħseb. Għattinastra. Min jaf. Min jaf kif tkun dil-bicċa ta' xogħol għalija. Xej, bdejt insomma għamilt kors bażiku ħafna biex jitini l-opportunità li actually napplika għax-xogħol tal-LSE. U xej insomma tħalt. Esperiment. Li dal-esperiment imma sibt imħabba ġdida, mbagħad ġifieri. Imħabba ġdida, ħabba kbira għall-istudenti ma' tfal. U naħseb li fihom nara li l-nifsi wkoll. Tajt. Ħafna nara li l-nifsi fihom. U li jkollhom il xi ħadd li jifhimhom jarahom. Speċjalment anke peress li l-ambjent ta' skola ħafna drabi huwa oriented lejn dak li huwa akademiku, eżamijiet, bla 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 bla. Speċi I make sure to let my students know li they're more than that. Bekk nitkellem fuq l-affarijiet li ġraw li jien ukoll u anki ġifieri kif l-iskola ġiet tard għalija jew affarijiet li għandu x'jaqsmu ma' dawk li hu akademu ġew tard għalija għaliex kulħadd jista' jkun xi ħaġa. Però challenging li ma għax xogħol tiegħek. Challenging imma ma nafx jiena. Ikun hemmhekk emotional investment immaġna. Iva, kbir. Ma ċertu tfal, meta jkunu tfal li forsi m'għandhomx bżonn l-għajnuna tiegħek f'dak li huwa akademiku u f'dak li huwa emozjonali. Tkun b'saħħtek ukoll. Għax illum il-ġurnata x-xogħol ta' edukatur m'għadux skola biss. Huwa kollox. Ħabiba, oħt, kuġina, nanna. Ma tistax tkun kollox. Le. Allora x'tagħmel? Le, ma tistax tkun kollox, imma ma tistax tkun just teacher qed nagħlmek jew ħaf il-każ tiegħi LSE qed ngħinek fil-mezz. Illum il-ġurnata ħafna tfal għandhom bżonn l-attenzjoni, għandhom bżonn l-imħabba, għandhom bżonn li xi ħadd jismagħhom, li jkun hemm għalihom. Ġifieri llum l-edukaturi ma. Issa kif tinduna x'għandhom bżonn? Kif tagħmel għad-dijanjosi tiegħek? Għax nimmaġna, jiena jiena mill-ħabta pereżempju kont immur ħafna St. Patrick's. U l-iktar tfal li kien ikollhom bżonn daw l-affarijiet. Ma kienux jġejdu li kismandi bżonn minn ħobni. Le, ma hemm atteġġamenti li tara fihom. Ikunu ħafna drabi manifestaw f'affarijiet li jidhru kważi delinkwenti. Iva, fil-fatt jiena dawk l-iktar tfal li nħu pjaċin. Nħassib. L-imtfal? Li jkollhom behavioral issues. L-importanti li nara jien li tibqa
empatiku fis-sens li inti ma tinsix. Per eżempju, jiena ġieli meta jinnaf tkun għajjejt jew għax teenagers, ma tafx inti kif nitkellmu fuq it-teenagers u hekk. U jiena nħobb ngħidha din il-frażi speċi jisma' ma ninsewx kif konna aħna. I mean, jiena teenager ma kontx faċli xejn. Għalfej ma konċ faċli? Għada, daw l-xus kolla li tkellimt fuq. Kif id-deskrivejtom l-xus tijak li kont pittost ma konx timmanifestom imma ta' rebellioni imġiba. Kont mur tistaħba, kont mur tamel dal-purging, kont mur kellek il-problem tal-bulimja. All right, f'dak is-sens iva, ma jinnaf kont nirrispondi, kont niġġielet, kont fimni l-fat li bqajt nejx ma fab u ma morx lura Tommi kienet rebellioni. Ġdi kumbat saret deċiżjoni. Kamat li l-ek issa l-essi? 10 snin. 2014. Kun maħdaġ sena. Issa, bat dal-perkors insomma ta' terapija. U daqt sessir terapista fil-fat. Ekku, ħansir gestalt psychotherapist. Ma, tista' spiegalna gestalt x'inhi eżatt? Mela gestalt huwa experiential, humanistic, ġifiri nemnu fil-moment prezenti. Ġifiri in the here and now. Tista' tieni idea kieku ħanpoġġi jiena session gestalt. Mux ħatkun daqshekk in your face fis-sens. Jintużaw ħafna esperimenti, per eżempju, ma nafx hekk għax smajt bl-empty chair, per eżempju. Dik hija prattika tal-gestalt. U nemnu li the person as a whole, ġifiri kollox jaffettwah l-environment tiegħu, kollox, bażikament. Però il-prezent, li inti teqx il-prezent, ġifiri huwa importanti, huwa il-fulcrum. Il-proċess x'inhu mela poġġi ħadd quddiemek. I one-to-one taħdem il-gestalt jew taħdem fi gruppi. Tista' hija. It-tnejn li huma. Iva. Per eżempju, jiena fil-practice placement tiegħi kont nagħmel gruppi wkoll. U bħala terapista tal-gestalt, meta jpoġġi ħadd quddiemek? X'inhu huwa l-mistoqsijiet li tistaqsi f'moħħok jew hemm xi proċess li ħajt tal-. Għax hemm aħna nemnu hemm ħafna proċessi li jisiru. Però meta inti tpoġġi inti m'intix ħadd induna persuna minn oħra. Per eżempju, jiena fl-esperjenza tiegħi jien kelli żewġ terapisti f'ħajti. L-ewwel terapista li kelli meta nqala dak il-kjas kollu insomma u l-qorti speċi assenjatlek terapista ta' bil-fors. Terapista eżatt li salvat li ħajti u t-teżi parti mid-dedika għalija. U mbagħad mingħajr ma kont naf, kont mort għand gestalt therapist, gestalt psychotherapist. U l-differenza pereżempju li rajt jiena hija anki li you share. Ġifieri hija co-creation. Ġifieri mhux jiena therapist u inti l-klient. We are creating this session, whatever, between us. But you're sharing, meta tajt sharing? U hemm per eżempju. Taqsam esperienzi tiegħek? Jekk il-klient huwa can handle it, tista' inti taqsam esperjenzi minn tiegħek. U fil-verità diki li inti il-klient taraħ bħala għatih l-opportunità li through awareness and through dialogue and presence
u jiġi fil-meta tiegħu li whatever that is għal-klient. U dik hija sabiħa ħafna x'mhux jisu the banking model speċi li jiena I'm the more knowledgeable person than you. Dak l-aspett sabiħ tagħha. Ma you are directing. Is-session. Il-klient ħallih, jien ngħid klient, insomma. Min ikun qudiemek tħallih jidder jiġi hu fejn jixtieq imur ukoll. Il-rwol tiegħek allura bħala terapista x'inhu? Tkun mera għal dak li hu jixtieq. Mera għalih. Li tgħinu jiġi f'dak il-proċess li ġifieri you co-create. Fil-proċess tal-imta xi affarijiet dwarek innifsek waqt li qed tgħaddejja minn. Titgħallem ħafna dwar. X'tgħallem? Aħna pereżempju, aħna hemm il-kors tagħna peress li huwa experiential. Mhuwiex jiġifieri kif tradizzjonalment nitgħallmu, jiġifieri jiena fejn ngħidu lecture ħa. Mhijiex lecture. Ġifieri inti għaddejt mis-sessions inti stess. Iva, aħna l-ewwel lecture tagħna kienet letteralment illum ħanibdew b'session, a session. Jiġifieri kien hemm ovvjament il-lecturer u xi ħadd minna li ikun volontier li jkun klient. Jiġifieri inti titkellem fuq l-affarijiet tiegħek quddiem nies li ma tafhomx li ovvjament by the time li jispiċċa l-kors. Jiġifieri ikunu jafuk inside out. Inside out. Jiġifieri l-fatt li inti tintefa' f'dak il-proċess huwa xi ħaġa kbira. Jien niftakar l-ewwel. Kont taf li l-ewwel il-proċess kont taf li kien hekk? Ma kontx qed nimmaġina li kien daqshekk. U kif sibta li trid tesponi lilek innifsek il-ħafna nies li ma tafx? L-ewwel klijenta li qatt kellna fil-kors kienet jien. Ġifieri jiena volunteer li nkun. U kif kienet l-esperjenza? Imma jiena seasoned client, jien li mmur terapija da snin kollha. Però issa tagħmilha mhux fl-intimità tal-konfini, tal-uffiċċju tal. Però ovvjament inti trid temmen ukoll li dak li ħajsir, dak li qed ngħid mhux ħajoħroġ minn dawk l-erbaħitan. Pereżempju aħna prattika li nagħmlu anke waqt is-sessions li nagħmlu bejnietna fil-kors hija li titlob permess. Isma' nista' nuża din is-session for educational purposes kull darba nagħmluha. Għax imbagħad ovvjament irridu niddiskutu mhux il-kontenut, il-proċess tas-session kif kien. Allura dik iċ-ċeknek ukoll dak il-fatt li inti tesponi lilek innifsek quddiem dan nies ma tafhomx li all right by the time li jispiċċa l-kors issir tafhom. Bla dubju nasbu proċess fejn l-arfin dwarek innifsek immatura. Nimmaġina. U kien hemm affarijiet lezzjonijiet hekk li tista' tagħmel li tgħallimt dwar Claudia. Direttament mal-kors. Tallimt naħseb kemm ara xi ħaġa li tallimt li jiena kelli l-impressjoni li il-terapisti tiegħi they have it all understood sewwa. Kulħadd qiegħed eżatt. Dik pereżempju vera irrealizzajt li mhux hekk. Irrealizzajt ukoll kemm iġġorr kemm trid tkun b'saħħtek biex iġġorr dak kollu li inti qed tirċievi. Imma mbagħad hemm prattika oħra li nagħmlu aħna li hija supervision. Inti biex iżżomm il-warrant bil-fors tmur supervision. Supervision huwa li tmur għand therapist bħalek u inti you share il-konflitti li għaddej minnhom. Jew pereżempju li inti ma stajtx tasal ma' klient jew klient qed iġiblek issue li lilek qed taqsmek jiġifieri għax hija xi ħaġa li qed tgħaddi minnha. Fil-fatt parti mit-tagħlim li nirċievu huwa proprju dak li inti jekk inti taħseb li ġie xi ħadd quddiemek u ma tistax tarah
jinnaf ngħidu grieving, jinnaf loss. U inti għaddej minn dak il-proċess, it's okay li inti tidderiġi dil-persuna għand ħaddieħor, mhux tabbanduna. Għax imbagħad jista' jkun hemm ix-xejn jekk inti tabbanduna. Ma li tgħidilha li isma' tkun umana, speċa l-affari. Eżatt, u tidderiġi għand xi ħadd ieħor. Isma', għandi xi mistoqsijiet tal-Patreons, mhux hekk. Importanza saqsihomlok. Għale? Stajt Stajt ngħid le? essenzjalment. Għandu issa l-patruni jistaqsu minġuba lilkom mill-ħbibtan tal-Browns partikolarment mill-program tal-Gut Health, il-Gut Health bħalma smajtu nisħaq kemm il-darba huwa dan il-program fejn inti issir taf x'inhu għaddej fil-microbiome tiegħek, fil-gut tiegħek, sabiex tkun taf liema huma l-aqwa ħwejjeġ, l-aqwa tipi ta' ikel għalik. Jien għamiltu dan il-test u għamilt ġviri huwa test ferm informattiv. U sirt naf xaqbel miegħi u x'inhu tajjeb għalija u konsegwentament insomma għandi ħafna iktar enerġija, norqod aħjar, il-mood swings pratikament m'għadhomx hemm u għaldaqstant ma nistax ma nirrakkomandax. Bħalma jgħidu the gut is the second brain. So, naraku fil-naħa l-oħra għal-patruni staqsu jien u Claudia Faniello. L-persona Ben, dak il-senjor temmeka. Alright, Lur, kif għana? Tassew, għaxan kanti staqsejtni biex tiġi. Xeċken, taf li l-rżen taħdem maħna u kienet taf li xismu li ħatkun u talbitni biex tiġi. U għek feġġet, insomma. Mela, wara li għamilt il-kors tal-psikoterapija, għedha tifhem aktar fuq il-passat tiegħek. Għedha tifhem fuq il-passat tiegħek iktar u kif qed jaffettwalek il-preżent u l-futur tiegħek. Naħseb sirt iżjed understanding man nista' madwari. Mhix daħletni ġo xorti l-kelma propja. Ovvjament, in-natura tax-xogħol hija li inti tipprova tkun ta' support u tipprova tifhem. U naħseb is-self fil-fatt dal-għodu semmejtlek li aħna nemmnu ħafna fis-self responsibility. U dik hija xi ħaġa li nemmen ħafna, ġifieri li you're right, ċert affarijiet jiġrulek. Għax forsi jiġu imposti fuqek, okej. Ma x'ħat tagħmel bihom issa. U naħseb li dik tallimta anki tru l-kors li x'ħan nagħmel jiena fil-preżent bl-affarijiet li forsi ġarrejt miegħi mill-passat. Deċiżjonijiet li nieħu li ma tibqax assoġġettata biex li inti kollok xi tip ta' aġenzija. Ekku, kollha. U aħna pereżempju dak huwa lan ukoll li l-klijenti tagħna inti tgħidlu ittijielu dik, għandu dik. Hence wise co-creation, mhux kif qedlek l-ewwel. Hemm proċess ta' empowering ukoll qed ngħidu. Iva. Mela, Gary jistaqsi. Inbidel l-istil tal-mużika tiegħek tul iż-żmien u jekk iva, x'huma fattur il-ġaluk biddel u x'inhu t-tir li jmiss fil-karriera mużikali tiegħek? Xorta bqajt inklinata lej il-pop, ħanejdu hekk, ma l-pop jista' jkollu xejri differenti. Illi ma noħroġ xi ħaġa. L-aħħar avventura mużikali li kelli kienet mużika din is-sena. Li fil-verità ddur xorta l-istil baqa' sinonimu ma' festivals għax fil-kompetizzjoni li. Però l-mużika fil-festivals varja ħafna. Ivi. Meta tara fil-Eurovision huwa eklettiku immens. L-Eurovision. Ħafna. Allora meta tajt li hija mużika tal-festivals. Ma ġifieri
Imma jiena fuq mużika t-nitkellem li huwa totalment differenti minn Eurovision. Ma nafx jekk għandek xi idea. Segwejt ftit. Ġifieri bħala hoss partikolari fimtem l-orkestra, jisu stil li jdur miegħu li biex nirrispondi d-domanda ġifieri xorta il-host tiegħi għadu lej dawk in-naħat. U tant imma bħalissa ili ma nikteb xi ħaġa tiegħi u tant jisni qed tikkonċentra issa fuq l-istudju fuq dan ir-rwol ġdid il-persona tiegħi ġdida li ħankun terapista li jisni l-mużika mhux tajta bissi jew tajta l-ġemp għax jiena parti mix-xogħol tiegħi huwa mużika għax jien għandi l-band. Ġifieri iktar milli stil jew proġetti ġodda fil-mument laqqas għandi tu bifer. Però għandek xi tirek għal-futur? Għad għandek xi sogno nel kassetto? Relatat mal-mużika. Thinking. Ma s-segħam taħsibha. Għanżasik mistoqsija oħra, bat forsi nerġa' nġu għalli. L-isbaħ ħaġa li esperjenzajt f'ħajtek x'inhi? Oh, God. Kif tista' tirrispondi dik il-mistoqsija ma nafx. L-isbaħ ħaġa f'ħajti. Diffiċli ta' nirrispondi. Għax kellek, ovvjament kellimna fuq ħafna affarijiet diffiċli f'ħajtek. Imma ħafna affarijiet sbieħ. Ta' fidwa, momenti ta' fidwa, imma nixtieq nifhem. Imma l-isbuħija fejn tara għandi. What makes life worth pursuing? Le, jiena naħseb ir-relazzjonijiet man-nies huma waħda mill-isbaħ affarijiet. Ġifieri kull tip ta' relazzjoni. The sharing. Hija naħseb waħda mill-isbaħ għalija il-ħajja sabiħa propju għalhekk. Rajt imbagħad hemm in-natura, rajt il-pajjiżi u dal-ħafna affarijiet. Imma naħseb l-umani huma dawn l-affarijiet li semmejt inti n-natura l-pajjiż speċa vera sbieħ, imma meta tesperjenzhom ma' xi ħadd li tħobb ma' tfal, ma' ħutek, ma' marana, u ma' ħafna sbaħ. Huma nies in ġenerali ġifirina nintaqa' ma' ħafna nies ma tkunx tafhom imma jkollok konverzazzjonijiet tal-bliħ magħhom. Ġifieri dik għalija vera xi ħaġa sabiħa. Dawk mumenti żgħar li jagħmlu l-ħajja sabiħa, ġifieri ma nistax mhux bil-fors huma grandjużi il-mumenti sbieħ tal-ħajja jew l-isbaħ mumenti tal-ħajja. Jien naf ġifieri nipprova kollox napprezza il-mument li qiegħda u li qed ngħix issa. Li qed nikkonċentra fuq dan id-diskors li għaddej, dan id-dialogu li għaddej bejnietna, il-preżenza importanti. Tagħmel meditazzjoni int? Le. Vera rakkomandaħ. Vera. Il-preżenza tħobb il-moment, ġifieri. Jien dik l-iktar ħaġa li qed ninejjeleb il-vizzi tiegħi meta skoprejt il-meditazzjoni, tiskopri li moħħok jista' ikollok ċertu tip ta' relazzjoni ġdida miegħu, speċjal jekk inti impulsiva pereżempju, il-meditazzjoni tik ħafna is-seta li inti żomm kontroll, żomm naqra tkun naqra meqjus fl-impulsività tiegħek. Kemm jiena intu istanna l-ChatGPT dak jiena wkoll. Iva, vera. Dik interessanti ħafna kienet, Għax jiena u ġejjed qatt ma ntqajt ma' xi ħadd li jużaha l-istess. Li tikkonsulta miegħu. Mela, isma', Klaw, grazzi ħafna ta' trasparenza tiegħek u ta' kemm kont anke ta' samt magħna spiex ta'
naflaqat ma' samtu qabel fil-pubbliku u aħna grati. Storja sabiħa, familja imqanqala, imma temnu ħafna f'xurxin. Passjonali ħafna. Mediterrani ħafna. Ujwa. Insellu għal-Mirjana, Li ma ġietx. li ma ġietx, statisti, Għal-kebab. Miskina. netta malli. Le, jina għandi aptit issa. Kebba, Anka mur nifagri li għaximkien. Mela, grazzi ħafna tal-ħin Grazzi tijak. li l Kelli pjaċira x'qatt ma ntqajna f'dan Għalla għatmal tajna, sepp ne ma naħsibx. f'dan iċ-ċirkwit spiex ta' Iktar moħtok jiena ntqajt. Ġifieri ma. Għotina iktar soċjali spiex ta' minni. Ma le ta' In a m'intix. sense. U le. Le, Jiena fil-sens- naħseb kontent nibża iżjed. il-perċezzjoni ta' nisi jgħaw naf nkun antipatru, anka ġvil naf. Kont ħanin u ġmiej. Le, emma min naħseb jixraqlu daqxej torku ftit, le, u emma min tipo jina nkun naħseb liktar diffiċli ma min kun jaf il-verità xini u jkun jiprofa jahbi għalili u l-udjenz ma jessa taħlil naqra l-ħin u għaddi bżon nkun nafissa. Fil-kas tijak, fucking l-oppostu. Tajtek l-spazju u bdejt tajt l-affarijiet li xerġi minn ruħek l-affarijiet. ġifieri, bla dubju għal nis bħalek mandi xej għajr stima u ħin. Sawa? Tantiħor. Grazie Klaw, Narakom id-dieħla. Thank you.